Fl-aħħar 9 ijiem il-Gżejjer Maltin raw żieda ta' 924 każ pożittiv dan wara li l-vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna żiedu għal 64 wara li pajjiżna sebaħ għax-xahar ta' Novembru bl-aħbar ta' żewġ timwiet oħra kawża tal-imxija tal-virus. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar il matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd tilfet ħajjita mara ta' 91 sena waqt li kienet qed tingħata l-kura fl-Isptar Mater Dei. Hija kienet konfermata pożittiva għal virus fil-21 ta' Ottubru sussegwentament iddaħlet fl-Isptar Boffa fl-24 ta' Ottubru u ġiet trasferita fl-Isptar Mater Dei 3 ijiem wara. Il-Ministeru preċiżajt għal darb'oħra illi l-vittma kienet żbati minn mart kroniku ieħor. Fit-tieni każ tilef ħajtu anzjan ta' 80 sena illi kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fil-15 ta' Ottubru fejn iddaħħal fl-Isptar St. Thomas jumejn wara u ġie trasferit fl-Isptar Mater Dei fil-21 ta' Ottubru. F'dan il-każ, għad-differenza tal-fatalitajiet preċedenti, il-Ministeru ma semma l-ebda dettall jekk ir-raġel kien xi bati minn kundizzjoni jew oħra. Intant, fuq il-paġna ta' Saħħa tħabbar illi fil-Gżejjer Maltin ġew reġistrati 140 każ ġdid ta' COVID-19 l-akbar żieda fl-aħħar 11 jum bil-każi attivi huma dawk ta' 1843. Minn Marzu sissa total ta' każi pożittivi ta' coronavirus jammonta għal 6399 bejn is-Sibt u l-Ħadd fiequ 131 persuna sabiex it-total ta' persuni mfejqa żied għal 4446. Intant mill-100 każ li tħabbru tul il-jum tas-Sibt, 7 persuni huma qraba ta' dawk li ttestjaw pożittiv preċedentement, 18 każ minn fuq il-post tax-xogħol, 5 każi li kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 3 każi minn attivitajiet soċjali u 3 każi oħra importati. Dan ifisser li 64 persuna ma kellhomx idea minn fejn jew minant min ġew infettati bil-virus. Fid-dawl illi n-numru ta' vittmi fl-aħħar 9 ijiem ammontaw għal 15, il-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-jiem ilu f'indirizz lin-Nazzjon kien wieġeb hekk meta mistoqsi x'messaġġ iwassal il-qraba ta' dawk illi ġarbu telfa kawża tal-pandemija. Qegħdin f'pandemija u dik hija r-realtà tal-ħajja. Filwaqt li tul id-diskors tiegħu tal-ħadd filgħodu falla assolutament milli jagħmel referenza għas-sitwazzjoni preżenti li l-poplu Malti wawċi għaddej minnha kawża tal-COVID-19 jissoktaw l-appelli li qed isiru minn esperti mediċi lil gvern Laburista sabiex jittieħdu miżuri deċiżivi bilan illi titrażżan l-imxija ta' dan il-virus erriedi. Madankollu, aktar kmieni din il-ġimgħa fuq ix-xandier tal-Istat Abela farfar l-indeċiżjoni tiegħu fuq l-imġiba tal-poplu. Għax inutli tagħmel miżuri restrittivi wisq meta inti taf li l-karatteristiċi tal-popolazzjoni tiegħek tal-poplu tiegħek mhux se josservaw. Francesco Catania, għal Net News.